5 nisa mill-Moldova t'età li tvarja bejn 19 u 25 sena flimkien ma' raġel u mara mill-Bulgarija ingħataw sentenzi ta' priġunerija wara li tressqu l-qorti akkużati b'kompliċità ta' burdell u li joffrew servizzi sesswali b'mod illegali fis-swieqi. Il-prosekuzzjoni argumentat li dan ma kienx każ ta' traffikar ta' persuni u ma kien hemm l-ebda tip ta' moħħrija. Mill-investigazzjonijiet tal-Pulizija rriżulta li n-nisa bdew joffru servizzi ta' prostituzzjoni minn jeddhom u mhux għax kienu mġela. Vasil Damjanov Telbizov, Bulgaru ta' 48 sena, u Katja Andonova Kokinos ta' 44 sena kienu mixlija li joffrew għajnuna biex in-nisa jiġu Malta u joffru servizzi ta' prostituzzjoni, kif ukoll li jgħixu minn fuq liħ minn prostituzzjoni. Huma ammettew l-akkużi miġiba kontrihom u ġew ikkundannati sena priġunerija u multa ta' 200 euro. Anna Mirza ta' 21 sena, Nikoleta Padurjan ta' 19 sena u Adriana Kojokari ta' 24 sena, kollha mill-Moldova, wiġbuħati għall-akkuża li kellhom semm oħrajn f'eżerċizzju ta' burdell u ġew ikkundannati 9 xhur ħabs u multati 200 euro kull wieħed. Fil-każ ta' Dojna Trinta ta' 23 sena mill-Moldova, id-difiża argumentat li din kienet għadha kemm bdiet f'din l-attività biex tħallas il-kura medika ta' omma, fl-istess waqt li tagħmel il-flus għall-binta ta' 5 snin. Il-mara li wiġbet ħatja l-akkużi miġiba kontrija ġiet ikkundannata s 6 xhur ħabs u multata 200 euro. Marjana Buejko ta' 25 sena mill-Moldova ġiet mixlija wkoll li għamlet qlieħ mill-prostituzzjoni ta' persuni oħra. Jew wiġbet ħatja ta' dan u ġiet ikkundannata sena ħabs u multata 200 euro. Il-prosekuzzjoni żiedet tgħid li dawn in-nisa kienu qed jaħdmu Malta għax paga ta' xahar f'pajjiżhom hija biss 50 euro u f'xahar ħidma ġewwa pajjiżna kienu qed jagħmlu biżżejjed flus biex f'pajjiżhom jgħixu sentejn.